Il-mara li l-bieraħ ġiet salvata mill-arqa wara li sabet ruħha f'diffikultà sfortunatament mietet. Fi stqarrija maħruġa mill-Pulizija intqal li l-mara kienet qed tiġi rikoverata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-Pulizija żidu jgħidu li huma ġew infurmati li l-mara tilfet ħajjitha ftit sigħat wara li ġiet salvata u ttieħdet l-isptar. Il-mara ta' nazzjonalità Ġermaniża kienet qed tgħum fil-bajja ta' Xwejni f'Marsal Forn Għawdex meta l xi raġuni kienet se tereq għal ħabta ta' 2:15 ta' wara nofsinhar. Hi kellha tittieħed b'ambulanza l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Sa dan it-tant l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin flimkien ma' inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Joanne Vella Kuxkiri. Il-mewt ta' din il-mara hija t-tieni aħbar kera minn Għawdex wara li fl-istess ġurnata ta' dan l-inċident instabu l-katavri ta' żewġ persuni f'Imġarrixxini li aktarx mietu minħabba ħruġ ta' gass.